Alla u dejjem preżenti u anki n-nies li jiġħdu l-eżistenza tiegħu huma fost l-aktar materjalisti mingħajr ma jafu jkunu qed ifittxuh. Sostna dan il-Kardinal Mario Greco waqt intervista fuq il-programm Extra. Niġru wara xi ħaġa xina wieħed minnhom, imma naħsbu li ħatimlilna qalbna għax minnu Alla, dak li jimla l-qalb tal-bniedem. Naħsbu li dik ħatimlilna qalbna. Imbagħad ngħid tara ġrejt wara r-rieħ. Tajjeb, allura ma ngħidx li il-fattur Alla mhux relevanti għall-bniedem tal-lum li hemm bżonn illi niskopru l-preżenza tiegħu. Għaliex Alla hu preżenti, ma rridx nagħmlu jien preżenti, Alla hu preżenti, imma jien rrid nikseb viżjoni, għajnejn u widnejn biex narah u nisemgħu. Il-Kardinal Mario Greco li wkoll is-Segretarju tas-Sinodu tkellem ukoll dwar ix-xewqa tal-Papa Franġisku li jkun hemm aktar parteċipazzjoni tal-lajċi tant li s-Sinodu ma jibqax is-Sinodu tal-isħfijiet iżda ssir Knisja Sinodali. Tkellem ukoll dwar Knisja li għandha tkun xhieda tal-Vanġelu tal-Ferħ kif ukoll dwar il-ħtieġa ta' riflessjoni interna. Jekk tgħidli inti li f'isem Ġesu Kristu jiena qiegħed inweġġa lil bniedem, qiegħed nillimitalu l-libertà tiegħu, dak mhux Ġesu Kristu. Jekk jien f'isem Ġesu Kristu qiegħed nipproponi forma ta' twemmejn illi jagħkes lil mhux Ġesu tal-Vanġelu. U dan huwa l-messaġġ li għandha il-Knisja Kattolika, il-Knisja ta' Ġesu Kristu, illi twassal dan il-Vanġelu tal-ferħ. U l-familja li parti integrali mill-ġid komuni ta' kull nazzjon. Il-familja tagħmel parti mill-ġid komuni tan-nazzjon. U jekk kif qed inti, illum il-familja għaddejja minn kriżi, tajjeb, għaddejja minn momenti ta' diffikultà. Dan m'għandux ipoġġi il-mistoqsija jekk il-familja għadix valida jew le, imma x'ser nagħmlu biex ngħinu bħalma ngħinu lill-bniedem li huwa batut ngħinu lill-familja li hija batuta. L-Isqof Emeritu ta' Għawdex inħatar kardinal f'ċerimonja fil-Vatikan fit-28 ta' Novembru li għadda huwa t-tielet kardinal mill-Gżejjer Maltin u l-ewwel kardinal minn Għawdex.